Matul l-aħħar sena biss, il-prezz tal-petrol se jkun żdied b'19 ċenteżmu tal-euro. B'effett mill-4 filgħodu kull min mela l-karozza tiegħu petrol għall-edit ħallas 3 ċenteżmi aktar. Għalkemm il-petrol ogħla, d-diesel u l-petrolju raħsu b'4 ċenteżmi tal-euro. Madankollu fuq medda ta' sena, id-diesel se jkun żdied b'26 ċenteżmu tal-euro. L-effett ta' dawn iż-żidiet ifisser li llum b'20 euro is-sewwieqa ser jagħtu 2 litri anqas petrol u 4 litri anqas diesel minn kemm kienu jagħtu l-karozza senilu. Mala l-edit olaw wkoll il-gass, ċilindri tal-10, 12 u 15 kilo qed jinbiegħu 20 ċenteżmu ogħla, dak tal-25 kilo ogħla b'40 ċenteżmu. Fl-aħħar sena ċ-ċilindri tal-10 kilo olew b'2 euro u 40 ċenteżmu. Fl-aħħar sena iċ-ċilindri ta' 12 kilo olew b'3 euro. Sa dan it-tant il-kellim laburista għall-utilitajiet Marlin Policino qalet li dawn iż-żidiet qed jitħabbru 48 siegħa biss wara li l-Prim Ministru qal li l-politika tiegħu ser tiffoka fuq il-familja. Min-naħa tiegħu il-Forum Unions Maltin qal li l-ħaddiema, pensjonanti u familji qed jistennew li fil-budget li ġej tingħata żieda denja biex tagħmel tajjeb għal dawn iż-żidiet.